dal-aħħar minn snin kien hemm fenomenu ġdid li kienet jitlu iktar karozzi użati mill-Ġodda to be licensed for the first time. Daw jitlu mill-Ingilterra u mill-Ġapun, għax dak mhux pajjiżi bħalna right hand drive, u peress li kien hemm ħafna vantaġġi li tixtri used car ħabba registration tax baxxa ħafna nitkansu fuqhom. Għamilna l-average kien ta' 60%, 60% mill-karozzi li l-ċezzati għall-għoda Malta huma użati. Aħna, u ngħid anke gvernijiet, jirrealizzaw li di mhux tajba għall-pajjiż, jitlu karozzi antiki ħafna, diġà huma antiki meta jitlu, għasa bħala ċismu, u kien hemm bżonn bil-mod li tinbidildi. Għamilna ħafna azzjonijiet u t-trend jidher li qed jinbidel. Fil-fatt, sa l-oħra minn 60%, sa l-oħra niżlet 51%, ġifieri imported użati, u dis-sena jidher li ħadna qalleb il-folja.